Bidu ta' 8 ktieb. Il-konverżjoni. Alla tiegħi. Ħanġedded tifkirieti biex inrodlok ħajr u nfaħrek għat-tieba li wrejt miegħi. Ħajimtela għadmi kollu bimħabtek u jgħid minu bħalek mulej. Int ħallejt li l-irbit tiegħi u jien noffrilek sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr. Irrid nuri kif ħallejt li dan l-irbit biex dawk kollha li jadurawk jisimgħuni u jgħidu imbierek il-mulej fis-sema u fl-art. Kbir u tal-għaġeb u ismu. Kliemek niżel fil-qiegħ ta' qalbi u int waqaft qisek ħajt madwari. Jien kont żgur mill-ħajja tiegħek ta' dejjem, għat li rajta bħalli kieku f'meram ċajpar. Ma kien baqali ebda dubju mis-sustanza tiegħek li ma titħassarx u li kull sustanza oħra iġejja minna. Xtaqt inkun mhux iżjed ċert minnek, iżda aktar sħiħ fik. Dwar il-ħajja tiegħi hawn fl-art kollox kien għadu mċaqlaq u kien meħtieġ li qalbi titnaddaf mill-ħmira l-qadima. Is-Salvatur tiegħi kien it-triq li oġbitni, iżda kont għadni ma naħmilx nimxi fiha għax dejqa. Imbagħad nebbaħtni biħsieb li f'għajnejja kien tajjeb, jiġifieri li mmur għand Simpliċjanu. Derli li kien għaddej tajjeb tiegħek. Il-grazzja tiegħek kienet tilma fih u skont ma smajt sa minn żożitu kien jgħix ħajja marbuta sfiq miegħek. Kien diġà xieħ u billi tul omru kollu żamm bħerqa kbira fi triqtek. Derli li kien imħarreġ ħafna u mimli bil-erf. U hekk kien tassew. Għalhekk rid immur inkellmu fuq l-inkwiet tiegħi ħalli jgħidli li ma kien l-aħjar mod biex wieħed li jsib ruħu fil-qagħda tiegħi jimxi l-quddiem fit-triq tiegħek. Kont nara l-Knisja tiegħek mimlija, min jgħix ħajja mod u min mod ieħor. Il-ħajja li kont ngħix jien fid-dinja ma kienitx toġobni u saret toqol kbira lija għax ix-xewqat ta' qabel ma baqgħux ikebsuni bit-tama tal-ġieħ u l-flus biex nista' nissapporti jasar hekk qiebes. Il-ġieħ u l-flus ma baqgħux iħajruni iżjed mill-ħlewwa tiegħek u l-ġimiel ta' darek li jien ħabbejt. Iżda kont għadni marbut sħiħ mal-mara. L-Apostlu ma għamilli ebda preċett biex ma niżżewwiġ. Biss wissini għall-aħjar għax ried ħafna li kulħadd ikun bħalu. Jien għax aktar dajjef fittixt triq eħfef għalija u din biss kienet il-ħtija li kont għadni minix sod fi ħsiebi. Mill-bqija kont sirt bla ħajra ta' xejn, moħħli fi ħsibijiet bla fejda, għax il-ħajja taż-żwieġ li għalija ntrabatt minn rajja kienet seġġalni noqgħod għal dak li ma ridx. Minn fomm il-verità kont smajt li hemm ewnuki li saru hekk minn rajhom minħabba s-saltna ta' smewiet. Imma żiedet tgħid min jista' jifhem, jifhem. Tassew boloħ dawk kollha li ma għarfux lil Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Jien ma bqajtx hekk iblaħ għax olejt il-fuq minn din il-bluha u biex xhieda tal-ħolqien kollu sibt lilek il-ħalliq tagħna u l-verb tiegħek li hu Alla miegħek, Alla wieħed flimkien miegħek li bih ħlaqt kollox. Iżda hemm ġens ieħor ta' ħżiena, jiġifieri dawk li jarfu lil Alla u la tawħ ġieħ ta' Alla li hu
u lanqas raddewlu ħajr. Jien ukoll kont wieħed minn dawn, iżda l-emintek enitni, warrabtni minnhom u qedtni fejn stajt infieq. Għax int lill-bniedem għetlu, ara, it-tieba hija l-erf. U tkunx wieħed li jrid jidher qaref, għax dawk li ridu jagħmluha ta' orrief blieħu. Jien kont diġà sibt il-ġawra fina, kien jonqosni nbieħ kull ma kelli biex nixtri lila. Iżda kont għadni bejn ħaltejn. Għalhekk mort għand Simpliċjanu. Ambroċ, l-isqof ta' dak iż-żmien, kien iqisu b'missieru, għax kien permezz tiegħu li Alla taħ il-grazzja u kien iħobbu daqs li kieku kien missieru tas-sew. Fissirtlu kemm konti l-indur fl-iżbal tiegħi u għedtlu li kont rajt xi kotba tal-filosofi platoniċi maqluba l-Latin minn Vittorinu. Dan fl-modi kien jgħallem ir-retorika f'Ruma u smajt li miet nisrani. Simpliċjanu feraħli tal-li ma kontx qbad fidejja kotba ta' filosofi oħrajn, għax dawn kienu mimlijin b'gideb u skont il-prinċipju ta' din id-dinja, waqt li dawk li qrajt jien kienu b'ħafna modi jagħtu ħiel ta' Alla u l-verb tiegħu. Imbagħad, biex iħajjarni nsir nixbaħ lil Kristu fl-umiltà tiegħu, li nħbiet lill-orrief u ntweriet li ċkejknin, fakkarni fl-istess Vittorinu li kien ħabib kbir tiegħu f'Ruma u qalli fuq ħwejjeġ li ma rridx inħallihom għaddejja għax bihom kulħadd jista' jitqanqal biex jolli bit-tifħir lill-grazzja tiegħek. Vittorinu kien xwejjaħ qaref tas-sew, imkisser ħafna f'kull xorta ta' tagħlim liberali. Kien qara u studja bosta kotba filosofiċi u kien is-surmas ta' għad kbir ta' senaturi magħrufa. Minħabba t-tagħlim għoli u ċar tiegħu, stħaqlu ġieħ lill-bnedmin ta' din id-dinja iqisuh mill-akbar, jiġifieri bnew statwa tiegħu fil-misraħ ta' Ruma. Kien baqa' sa maxjieħ qim l-idoli u jieħu sehem fis-sagrifiċċji sagrilegi li tista' tgħid in-nobbli Rumani kollha kienu mitlufin warajhom. Jewdnu bitrabi tal-ħalib, ballat eġubijiet ta' kull xorta u banupu jimbaħ li fil-moddi kienu immiraw il-vleġeġ tagħhom kontra Nettunu u Venere u kontra Minerva. U ġew meluba minn Ruma li issa kienet qiegħda ddur lejhom bit-talb. Tul ħafna snin, ix-xwejjaħ Vittorinu kien iwerwer lil kulħadd bil-kliem qawwi li bih kien jiddefendihom. Iżda mbagħad ma staħax isir tfajjel ta' Kristu tiegħek u tarbija fil-għajn tal-ilma tiegħek. Mett onqu taħt il-madmad tal-umiltà u baxxa rasu għall-lajb tas-salib. Mulej, int li fraqt ismewiet u nżilt, li messejt il-oljiet u ma daħnu, x'għamilt biex indejjest f'dik il-qalb. Kif qalli Simpliċjanu, huwa kien jaqra l-Iskrittura mqazza, baqa l-kbir kien ifittex li jitgħallem u jifhem kull kidba nisranija. U kien jgħid lil Simpliċjanu, mhux quddiem kulħadd, imma bħal ħbieb bejniethom, kun qaf li issa jien ukoll sirt nisrani. Li ieħor kien iwieġbu jgħid, ma nemnikx u ma noddogx b'nisrani qabel ma narak fil-Knisja ta' Kristu. Dak kien jitbissem u jgħid, mela l-insara il-ħitan jagħmluhom. Dan il-kliem sikwiet kien itennijulu, jiġifieri li hu nisrani. Simpliċjanu kien dejjem jagħtih l-istess tweġiba u hu kull darba jtennilu l-ħlieqa tal-ħitan. Imma l-ħbiebu kien iġibhom ħafna
u ma rieċ irexhom għax kienu nies imkabbra bil-qima li jagħtu lix-xitan. Beża li jekk jagħmilhom id-dewwa tiegħu jinxteħtu fuqu bit-toqol tagħhom kollu minn fuq il-quċċata għolja ta' Babel, qishom ċedri tal-Libanu li l-mulej kien għadu ma kissirhomx. Iżda mbagħad bil-kilba li kellu għall-qari issaħħaħ fil-fema u beża li Kristu jiċħdu quddiem l-anġli qaddisin jekk hu jibża jistqarru quddiem il-bnedmin. Ħass li jkun ħati ta' dnub kbir jekk tiġih mistħija mill-misteri tal-verb qum li tiegħek u ma jistħix mis-sagrifiċċji sagrilegi ta' xjaten imkabbra li hu flimkien magħhom kien jieħu sehem fihom u bħalhom jitkabbar bihom. Għalhekk ma ħallix iżjed li l-fruqa tħammarlu wiċċu u staħa ma jistqarx il-verità. Simpliċjanu kif qalli hu stess ittieħed għal arrieda meta bla ma kien jistennieh mar fuqu u qallu: imxi mmorru l-Knisja, irrid insir nisrani. Dak ma setax iżomm bil-ferħ u qabad u mar miegħu. Hemmhekk inbdietlu l-ewwel tħejjija għas-sagramenti u fi żmien qasir niżżel ismu wkoll biex jieħu twelid ġdid bil-magħmudija. Ruma staħġbet, imma l-Knisja ferħet. L-imkabbrin raw dan u nkiddu u bdew jażżu snienhom u jtertqu qalbhom, imma l-qaddej tiegħek kellu l-Alla sidu t-tama tiegħu u xejn ma qies lill-kburin mogħtija għall-gideb. Imbagħad wasal il-waqt tal-istqarrija tal-fidi. Fruma is-soltu dawk li jersqu għall-grazzja tiegħek jitilgħu f'post ogħla biex quddiem il-ġemgħa tal-fidili jagħmlu l-istqarrija bi kliem li jkunu talmuh bl-amment. Simpliċjanu qalli li l-qassisin offrew lil Vittorinu biex l-istqarrija tiegħu jagħmilha fil-privat, kif dejjem għamlu ma' xi wħud li kienu qishom iħossu ruħhom fuq ix-xwiek bil-mistħija. Iżda Vittorinu għażel li jistqar is-salvazzjoni tiegħu quddiem il-ġemgħa mqazza. Fir-retorika li għallem ma kienx hemm salvazzjoni u madankollu għallima quddiem kulħadd. Mela, kemm inqas kellu biex jistħi mill-merħla ġwejda tiegħek huwa u jistqar kliemek u li ma kienx jistħi tenni kliemu quddiem il-kortra mwerrla. Meta tela biex jagħmel l-istqarrija, il-fidili kollha skont ma kull wieħed kien jafu bdew isemmu ismu lil xulxin fost lajjat ta' ferħ. Min ma kienx jafu hemmhekk? Kienet qisha mewġa meqjusa ħirġa mix-xoftejn ferħana tal-ġemgħa kollha f'daqqa. Vittorinu, Vittorinu. Imbagħad bħalma minnu fih għajtu bil-ferħ malli rawh, hekk ukoll minnu fih siktu biex jisimgħuh. Huwa stqar il-fidi vera b'fiduċja hekk tal-għaġeb li dawk kollha li kienu hemm ridu jaqbduh u jdaħħluh ġewwa qalbhom. U ħatfuh tassew, imma bl-imħabba u l-ferħ tagħhom li kienu qishom l-idejn li bihom ħatfuh. Alla tat-tjieba. X'inhu li ġiegħel lill-bniedem jifraħ bis-salvazzjoni ta' ruħ meħlusa minn periklu kbir bla tama, iżjed milli bis-salvazzjoni ta' ruħ oħra li qatt ma tilfet it-tama jew li kienet f'inqas periklu. Inti wkoll missier ħanin, aktar tifraħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma għandhomx bżonn ta' ndiema. U aħna nġarbu għena kbir kull darba li nisimgħu b'widnejna kemm jifraħ ir-raj x'in jerfa' fuq spallejh in-naġa l-mitlufa. U kemm tifraħ il-mara flimkien mal-ġirien tagħha meta ssib id-drakma u tqiegħda fit-teżor tiegħek.
Il-ferħ tal-festa ta' darek jaqabżilna d-dmuħ minn għajnejna. Kull meta fid-dar tiegħek naqraw fuq ibnek iż-żgħir li miet u reġa' qam. U kien mitluf u nstab. Inti tifraħ bina u bl-anġli tiegħek imqazza bimħabba qaddisa għax int li jent tibqa' u l-ħwejjeġ li mhux dejjem jeżistu kif ukoll dawk li ma jeżistux dejjem bl-istess mod. Inti dejjem tarafhom bl-istess mod, il-koll kemm huma. X'inhu mela li jġiel lir-ruħ titenna meta ssib jew jintraddula lura l-ħwejjeġ li toss, iktar milli tifraħ bihom kieku dejjem baqgħu għandha. Dan narawh isir f'ħafna ċirkustanzi oħra li kollha jagħtuna xhieda waħda u jgħidu hekk jiġri tassew. Il-ġeneral glorjuż bir-rebħa ma kienx jirbaħ kieku ma tqabadx, u akbar ma jkun il-periklu fil-gwerra, akbar ikun il-ferħ tiegħu fil-glorja. It-tempesta tqalleb il-baħħara u teddidhom bil-għarqa. Imbagħad is-sema u l-imwieġ jisfu u l-koll jaqbżu bil-ferħ għax jeħilsu minn biża' kbir tas-sew. Jekk wieħed għażiż jimrat u l-polz imaġġel jixgħet li għandu d-deni, dawk kollha li jixtiequ ħfieq jaqsmu miegħu fid-dbatijietu. Iżda meta jaqleb għall-aħjar, sa minn qabel ma jerġgħu jarawh miexi f'saħħtu għal kollox, jifirħu bih aktar minn meta kien għadu fuq saqajh qawwi u sħiħ. Il-għena stess tal-ħajja il-bnedmin jixtruh mhux biss permezz ta' dwejjaq li jiġu fuqhom bla ma jriduhom jew jobsruhom. Iżda wkoll permezz ta' dbatijiet li huma stess ifittxuhom u jistednuhom. Min iħobb l-imbit, l-ewwel iduq l-imluħa biex iżid il-leblieba. Imbagħad jixrob u jaqta' laċċ u jissodisfa ruħu. Daħlet ukoll id-drawwa li ma jżewġux xebba minnu fih wara li jaħarsuha. Għax inkella r-raġel għandu mnejn jaqbad imaqdara jekk ma jkunx għadda żmien arus jistennija imxennaq. Hekk jiġri mhux biss f'kulena ħażin u bla ġieħ, iżda wkoll f'kulena sabiħ u xieraq u sa fl-istess ħbiberija ħorra mill-qalb. Hekk ġara dwar dak li miet u reġa' qam, li kien mitluf u nstab. Dejjem jiġri li akbar ma jkun il-ferħ, akbar tkun id-dbatija li tiġi qablu. Dan xi jkun mulej Alla tiegħi, meta inti stess, int l-istess għena ta' dejjem, għalik innifsek, u hemm ħlejjaq madwarek li jetennew dejjem bik. X'inhu qatt li f'din in-naħa tal-ħolqien ikollna issa risq tajjeb u issa risq ħażin, daqqat il-wim u oħra ftehim. Hekk rittu jkun il-ħolqien hawn isfer. Meta mill-loli ta' smewiet saqih l-art, mill-bidu ta' żminijiet sa' tmiem, mill-anġli sal-iċkendudu tal-art, mill-ewwel ċaqliqa sal-aħħar. Inti qassamtu qed f'posthom u fi żmienhom kull xorta ta' ġid u l-opri tajba tiegħek kollha? Imsejken jien. Kemm inti ola mill-ola ħwejjeġ u kemm inti aktar il-ġewwa minn dak li hu l-iżjed ġewwieni. Int qatt ma titwarrab minna u aħna bil-kemm nersqu lejk. Isa mulej, mettidek, anqalna, sejħilna, kebbisna, israqna, ħeġġiġna, kun ħelu magħna u aħna ħanħobbu u niġru. Forsi mhux tassew li kien hemm ħafna iżjed l-isfel minn Vittorinu
fid-dlam ta' l-infern li reġaw lura għandek? Huma resqu lejk u ddawlu b'dak id-dawl li lil dawk li jilqawh tajthom is-seta li jsiru wliedek. Dawk li mhumiex magħrufa wisq min-nies, anqas min jafhom ma jifraħ wisq bihom. Iżda meta ħafna jaqsmu fl-istess ferħ, il-ferħ ta' kull wieħed huwa aqwa billi l-koll jitkebsu u jitħeġġu minn xulxejn. Iżda dawk li huma magħrufa minn ħafna jiswew iżjed għas-salvazzjoni ta' bosta oħrajn u jiġbdu l-kotra warajhom. U ħafna oħrajn jifirħu bihom, anki dawk li jemnu qabilhom, għax ma jifirħux bihom infushom biss. Ma jkun qatt li fil-amara tiegħek il-onja jkunu mill-qwa aktar mill-foqra, jew il-għolja aktar mill-baxxi. Inti għażilt id-dgħajfa tad-dinja biex tħawwat il-qawwija. Għażilt il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġġib fix-xejn lil dawk li huma xi ħaġa. U madankollu imqar l-inqas wieħed fost l-apostli tiegħek li inti nqdejt bil-sienu biex issemmalna dawn il-kelmiet wara li bl-armi tiegħu rebaħ is-supervja tal-prokonslu Pawlu u qiegħdu taħt il-madmad ħafif ta' Kristu tiegħek u għamlu sudditu fil-provinċja tas-Sultan il-Kbir. Huwa wkoll bidel ismu u flok Sawlu rid jissejjaħ Pawlu bħala sinjal ta' rebħa hekk kbira. Hija akbar ir-rebħa fuq il-għadu aktar ma hu qawwi u aktar ma jkollu min iżomm miegħu. L-imkabbrin iżommu miegħu minħabba n-nobbiltà tiegħu u ħafna oħrajn minħabba l-awtorità tiegħu. Mela jekk u liedek oġbithom ħafna l-qalb ta' Vittorinu li fl-imoddi x-xitan kien għamilha l-fortizza qawwija tiegħu. Jekk oġobhom lil-sin ta' Vittorinu li bih dan kien inqeda bħal blanza tqila u misnuna biex qeret ħafna, wis aktar kellhom biex jifirħu meta s-sultan tagħna rabat il-bniedem b'saħħtu u maraw l-armi tiegħu jinħatfu u jitnatfu biex ikunu jiswew għal ġieħ tiegħek u jaqdu lil mulej għal kull emil tajjeb. Wara li l-bniedem tiegħek Sempliċjanu tarraf li dan kollu fuq Vittorinu, ħassejt xewqa tal-għaġeb li nsir nixbħu. U dan kien l-iskop ta' Sempliċjanu. U s-sokta jgħidli li fi żmien l-Imperatur Ġuljanu kienet ħarġet ordni biex l-insara ma jitħallewx iżjed jgħallmu l-letteratura u l-elokwenza. Vittorinu niżżel rasu għal-liġi u għażel ma jibqax jgħallem tlabli b'fieraħ, flok ma jitlaq il-kelma tiegħek li tħoll l-isna tat-trabi. Jinderli li f'dan l-emil ir-rida tiegħu ma kienitx aqwa mix-xorti tajba li messitu, għax bekk ġietu l-okkażjoni li jingħata lilek. Jiena xtaqt nagħmel bħalu, imma kont għadni marbut mhux b'katina ta' ħadd ieħor, iżda b'dik tar-rieda tiegħi. Il-għadu ħa r-rieda tiegħi f'idejh u minna għamel il-katina li rabatni biha. Ir-rieda mħassra tnissel il-ġibdiet ħżiena. Meta titjassar għalihom issir drawwa. U drawwa jekk ma jkollix xi rażżana issir ħtieġa. Jien kont marbut f'jasar qalil permezz ta' dawn il-ħoloq minn suġin flimkien li jien sejjaħtilhom katina. Ġewwa fija kienet bdiet titnissel rieda ġdida li biha xtaqt inweġġaħ lilek minn qalbi u nitenna bik. Iżda kienet għadha dgħajfa wisq biex teleb lir-rieda l-oħra li biż-żmien rabbiet l-eruq ġo fija. U hekk iż-żewġ ridiet il-qadima u l-ġdida
waħda skont id-demm u l-laħam u l-oħra skont l-ispirtu, kienu f'taqbida bejniethom. Ġlieda li kienet qiegħda tifnili ruħi. It-tiġrib stess ġalni nifhem dak li kont rajt, li l-ġisem huwa kontra l-ispirtu u l-ispirtu u kontra l-ġisem. Ta' bilħaq jien kont ninsab fit-tnejn, aktar f'dak li minn ġewwa kont naqbel miegħu milli f'dak li minn ġewwa ma kontx naqbel miegħu. F'dan jien ma kontx iżjed jien, għax fil-biċċa l-kbira kont insofrih kontra qalbi u mhux nagħmlu għax irrid. Biħtija tiegħi ħallejt id-drawwa titla' fuq rasi, għax wasalt minn rajja fejn ma kienx imissni rrid nasal. X'jett għandu l-bniedem jerfa' leħnu kontra l-kastig ġust li jitrot wara l-midneb. Ma stajx nibqa' nġib l-iskuża tas-soltu. Meta kien jidirli li kont għadni ma maqdarx id-dinja biex naqdi lilek għar-raġuni li kont għadni minix ċert mill-verità, għax issa l-verità wkoll kienet ċerta. Jien bqajt imwaħħal mal-art u ma rridx naqdik bħala soldat tiegħek. Bżajt neħles mit-toqol kollu kif imissna nibżaw nitabbew bih. Kont nieħu gost nerfa' fuq spallejja t-toqol ta' din is-sorra tad-dinja kif jiġrilna fil-ħolm. Il-ħsibijiet li kont insawwar fuqek f'moħħi kienu qishom l-isforzi li wieħed jagħmel biex jistembaħ min-nas. Iżda n-nas jelbu u jerġa' jxaħxħu. Ħadd ma jrid jibqa' rieqed il-ħin kollu u minnu bil-għaqal jażel aktar li jkun imqajjem. Iżda bosta drabi jiġri li l-bniedem jitlajjem biex jistembaħ jekk iħoss telqa kbira f'ġismu. U waqt li ma jħux pjaċir, malajr jaħtaf ftit ħin ieħor biex jibqa' rieqed minkejja li jkun sarlu l-ħin biex iqum. Hekk ġrali jien. Kont ċert li jaqbilli aktar ninata lill-imħabtek milli nintelaq għall-ġibriet tiegħi. Imma jekk l-imħabba tiegħek kienet toġobni u tirbaħni, il-pjaċir tal-ġibdiet tiegħi kien jorbotni. Ma sibtx imwieġeb għal dawn il-kelmiet tiegħek. Stembaħ int li int rieqed u qum mill-imwiet. Ħajjiddi fuqek Kristu. F'kollox kont turini li qed tgħid il-verità u jien kont parswas minna. Iżda ma kelli ebda tweġiba x'nagħtik ħlief billi ntemtem xi kelma jisni wieħed binas u ngħidlek dalwaqt. Iva dalwaqt u stenna ftit ieħor. Imma dak id-dalwaqt baqa' dalwaqt u qatt ma sab il-waqt. U dak il-ftit ieħor ġibet fit-tul wisq. Għal xejn oġbitni l-liġi tiegħek skont il-bniedem ta' ġewwa. La darba liġi oħra fil-membri ta' ġismi kienet titħabat kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li kien hemm ġo ġismi. Għax il-liġi ta' dnub hija s-seta ta' drawwa li tkaxkar lir-ruħ, imqar jekk ma tridx, u żomma fl-istat li stħaqqilha meta waqgħet fih minn rajha. Lili, bniedem imsejken. Min seta' jaħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt jekk mhux il-grazzja tiegħek permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Irrid insemmi wkoll kif ħlistni mix-xewqa taż-żwieġ, katina li kont marbut sħiħ biha, kif ukoll mill-jasar tat-taħbit tad-dinja, ħalli nfaħħar lill-ismek mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi. Jien bqajt sejjer fuq xogħli u nżid l-inkwiet tiegħi. Nitniedek kuljum u niġi fil-knisja tiegħek kull meta nsib ħin fost il-ħidmiet li t-toqol tagħhom kien ibikkini.
Miegħi kelli lil Alipju, ħieles mid-dmirijiet tal-qorti wara li għal 3 darbiet qiegħda dmiru bħala assessur legali. Kien qiegħed jistenna li jerġa' jibda jbieħ il-pariri tiegħu lil min imur għandu, bħalma jien kont inbieħ is-sena tad-diskors, jekk din tista' tinxtara bit-tagħlim. Nebridju kien laqa l-parir ta' ħbieb li tajnieh u mar jgħin fit-tagħlim lil Ferekundu, raġel mill-belt ta' Milan u surmast ħabib kbir tagħna l-koll. Dan b'xewqa kbira u fġieħ il-ħbiberija ta' bejnietna talabna biex nagħtuh bniedem ta' fiduċja minn fostna għax kien jeħtieġ wisq il-għajnuna tiegħu. Nebridju tħajjar għal dan ix-xogħol mhux minħabba r-reba ta' xi vantaġġi għax dawn li kieku ried seta' jiksibhom iżjed bil-ħidma letterarja tiegħu. Imma bħala ħabib għażiż u qalbu ħelwa u minħabba l-ġid li ridna lil xulxin ma rridx jiċħad it-talba tagħna. Għalhekk daħal għal dak ix-xogħol u baqa' l-kbir fittex li ma jagħtix fil-għajn lill-kbar li jgħixu skont il-prinċipji ta' din id-dinja. Ried ibiegħed minnu kull ksir ir-ras u jkollu l-ispirru tiegħu ħieles fil-ħin kollu li seta' biex ifittex jew jaqra xi ħaġa jew joqgħod jisma' kliem il-erf. Jum wieħed meta Nebridju kien barra, ma niftakarx għalfejn, ġie għandna wieħed jismu Pontiċjanu, Afrikan bħalna, li kien jaqdi dmirijiet għolja fil-palazz. Xtaq jara lili u lil Alipju, iżda ma nafx xriet minna. Wara li qgħadna bil-qiegħda nitħattu flimkien, għajnejh waqgħu fuq ktieb li kien hemm fuq mejda tal-logħob qudiemna. Ħadu f'idejh, fetħu, u xejn ma basar li kien se jsib littri tal-Apostlu Pawlu, għax minn għalih il-ktieb kien wieħed minn dawk li jien kont infisser fl-iskola. Ħares lejja, jitbissem u feraħli kollu mistaġeb li bla ħsieb ta' xejn sar jaf li kont inżomm quddiem għajnejja dawk littri u lilhom biss. U kien nisrani fidil u sikwit kien jiġi jinxteħed quddiemek fil-Knisja Alla tagħna u jdum ħafna jitolbok bħeġġa li ma bħala. Meta għedtlu li dawk littri kont naqrom b'dewa kbira, fetaħ fommu u kellimna fuq Anton, ir-raħeb Eġizzjan, li l-fama kbira tiegħu xterdet fost il-qaddejja tiegħek. Meta dnilu li aħna f'dawk in-naħat ma konniex smajna bih, dam ħafna jitħaddet u jarrafna fuq dan il-bniedem kbir li ma konniex nafu minnu. U staġeb kif konna għadna ma smajniex bih. U aħna wkoll staġibna meta smajna li sa fi żminijiet qrib lejna kienet għadha tingħata xhieda qawwija tal-leġubijiet tiegħek magħmulin fil-fidi vera u fil-Knisja Kattolika. It-tlieta bqajna mistaġbin, aħna bil-kobor ta' din ix-xhieda u għax kienet għadha ma waslitx f'widnejna. Imbagħad qaleb id-diskors fuq il-ġemat tal-irħieb, fuq il-ħajja tagħhom li titla' bħal rieħa tfuħ quddiemek u fuq il-frott tal-ħajja mwarba tal-eremiti li aħna ma konna nafu xejn fuqhom. F'Milan ukoll, barra l-ħitan tal-belt, kien hemm monasteru mimli baħwa tajbin li Ambroġ kien jieħu ħsiebhom. Aħna anqas b'dan ma konna smajna, u għalhekk Pontiċjanu s-sokta jgħidilna fuqu u aħna għadna nisimgħuh fis-skiet. Fid-diskors tiegħu qalilna li darba ma nafx meta imma żgur fi Treviri waqt li l-imperatur kien miżmum fiċ-ċirku għall-logħob ta' wara nofsinhar u
u 3 minn sħabu ħarġu jagħmlu dawra fil-ġonna qrib is-swar tal-belt. Kienu miexja fl-imkien, iżda wara ftit intebħu li kienu nfirdu minn xulxin. U ieħor għalihom u 2 l-oħra għalihom. Dawn fit-triq waslu ħdejn dar fejn kienu jgħixu xi għaddejja tiegħek foqra fl-ispirtu bħal dawk li tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Qabdu u daħlu u hemm ġew sabu ktieb fuq il-ħajja ta' Anton. Wieħed minnhom beda jaqra, staġeb dak li sar jaf u mtela b'ħeġġa kbira. Is-sokta jaqra u ġieħ il-ħsieb li hu wkoll jgħix ħajja bħal dik billi minflok ma jibqa' jaqdi lid-dinja, jibda jaqdi lilek. Għax it-tnejn kienu minn dawk li huma magħrufa bħala amministraturi. Minnu fih far b'imħabba qaddisa u b'mistħija rżina. Għada palih innifsu, xeħed ħarstu fuq sieħbu qallu: Ejdli, nitolbok, fejn beħsibna naslu b'dan it-taħbit kollu tagħna? X'qegħdin infittxu x'inhu l-iskop tal-qadi tagħna? Fil-palazz, x'nistgħu nittamaw iżjed milli nsiru ħbieb tal-imperatur? U wkoll jekk insiru ħbiebu, il-qada tagħna ma tibqax dgħajfa u mwera. U minn kemm twejjir ikollna ngħaddu biex naslu fi twejjir akbar? U meta se naslu fih? Iżda ħabib ta' Alla, jekk irrid, nista' nsir minn issa stess. Wara dan, kollu ħeġġa għal ħsieb ta' ħajja ġdida li tnissel fih. Reġa' niżżel għajnejh għal fuq il-ktieb. U jaqra saret bidla fih minn ġewwa, fejn int kont qed tħares u moħħu tneżża mid-dinja kif der minnu fih. Waqt li kien għadu jaqra, imwieġ ta' ħsibijiet bdew għaddejjin minn fuq qalbu u f'daqqa waħda ħassruhom anqal. Għaraf x'kien aħjar li jagħmel u qataħħa li jagħmel hekk. Sar bniedem tiegħek u qal lil sieħbu: Jien issa warrabt kull tama oħra li kellna u waħħalt frasi li rrid naqdi l-Alla u minn issa stess nibda hawnhekk stess jekk int ma tridx tagħmel bħali tfixkilnix. L-ieħor wieġeb u qallu li jrid jissieħeb miegħu biex bħalu jkun jistħoqlu l-ħlas ta' servizz hekk qoli. U hekk it-tnejn saru bnedmin tiegħek, nefqu kemm kien meħtieġ biex jibnu t-torri, ħallew kull ma kellhom u ġew warajk. Imbagħad Pontiċjanu u s-sieħeb l-ieħor li kienu baqgħu iduru flimkien f'naħiet oħra tal-ġnien bdew ifittxuhom u waslu fid-dar fejn kienu. Meta sabuhom, qalulhom biex jerġgħu lura magħhom għax il-jum kien ġa wasal biex jintemm. Imma dawk fissrulhom x'kienu ġobhom u riedu jagħmlu. Qalulhom li kif din ir-rieda tnislet u twettqet fihom u talbuhom biex jekk ma jridux jingħaqdu magħhom għall-inqas ma jdejquhomx. Dawn iżda ma ridux ibidlu ħajjithom, madankollu bkew lilhom infushom kif qalilna Pontiċjanu stess, ferħulhom bil-qalb u rrikmandaw ruhom għat-talb tagħhom. Imbagħad reġgħu lura lejn il-palazz ikaxkru warajhom qalbhom mal-art. L-oħrajn waħlu qalbhom fis-sema u baqgħu f'dik id-dar. It-tnejn kienu ħarajjes u xbejbiet li tarsu magħhom meta semgħu x'ġara huma wkoll ikkonsagrawlek il-verġinità tagħhom. Dan hu li qal Pontiċjanu. Iżda waqt li kien jitkellem, int, mulej, ġelt nindur lejja nnifsi, warrabtni minn wara dari, fej kont qed li l-nifsi biex ma nħares lejja. U poġġejtni quddiem wiċċi biex nara l-kruwa u t-tawwiċ u l-ħmiġ tiegħi kol nitbajja
u ġrieħi. Rajt dan kollu u tkexkixt bil-bisa u ma sibx fejn naħrab minn innifsi. Kull darba li fittixt naqla ħarsti minn fuq id-dera tiegħi, kont nisma' li l-Pontiċjanu għadu jgħid dak li kien qiegħed jgħidilna u int terġa' tqedni qudiemi u twaħħal dik id-dera f'għajnejja biex nara ħżuniti u nistmerra. Kont naf bil-ħażen tiegħi, imma laqt għajnejja liħ u żammejtu fuqi sa ma drajtu u nsejtu. Jiena nġbiet bħerqa kbira lejn dawk it-tnejn li kif kont għadni kemm smajt ingħataw kollha kemm huma lilek f'telqa ta' ġid biex inti tfejjaqhom. Imma daqshekk ieħor rajt x'saħħta kelli fuqi wara li xebbaħt ruħi magħhom u ħassejt mibeda lija nnifsi. Bosta snin minn ħajti, madwar 12 sena, għaddew u ntilfu fl-imkien miegħi minn mindu tsażuħ ta' 19 kont rajt l-Ortensju ta' Ċiċerun u tħeġġiġt għat-talim tal-erf. Imma bqajt nitlajja, ma maqdarx il-għena tad-dinja biex noqgħod infittex il-għena l-ieħor. Dak li mqar qabel ma nsibu, l-istess tfittxija tiegħu mesni qetta qabel is-sejba ta' teżori u seltniet tal-art, qabel il-pjaċiri tal-ġisem li kont insejħilhom madwari kull meta rrid. Jien, żagħżugħ imsejken tassew, imsejken sa minn dħul żożiti. Tlabtek ukoll li nkun safi u għedlek għatin is-safa u r-rażan, imma mhux issa. Għax bżajt li tismani minnu fih u tfejjaqni malajr mill-mart tal-ġibdiet ħżiena li narit nixxabba bihom flok ma neqridhom. Bqajt miexi fit-triqqa ta' żiena u emmint il-fruwa sagrilega bla ma kont ċert minna. Għax qisni rajta aqwa minn kull talim ieħor li flok ma fittixtu bit-tjieba ħabatta liħ bħal għadu. Rrid kikun warrab minni t-tama tad-dinja u nimxi warajk biss, iżda bqajt inġebbet minn jum għal ieħor għax tħajjilt li kont għadni ma rajt imkien ċert fejn immiet riġlejja. Wasal jum meta rajt ruħi qeri quddiem għajnejja u l-kuxjenza tiegħi ċanfritni u qaltli x'sar minnu l-sienek. Inti stess kont tgħid li l-ixkora tal-fruwat ma tridx twarrabha minn fuq spallejk għax kont għadek m'intix ċert mill-verità. U issa qara, il-verità hija ċerta, imma dik l-ixkora għadha taqqallek spallejk. Jekk teħles minna, spallejk irabbu ġwienaħ li mhumiex se jiddajfu bil-kwistjonijiet tiegħek, la jekk toqgħod tistħarriġhom u lanqas jekk iddum taħseb fuqhom 10 snin u iżjed. Kont ninfena minn ġewwa u nħossni imħawwad b'mistħija kbira u tal-għaġeb jienu nisma' l-Pontiċjanu. Meta temm id-diskors tiegħu u għabet ir-raġuni li maħabba fiha kien ġie, huwa ħareġ il-barra u jiena rġajt tħalt ġewwa fija. X'maħedx kontra tiegħi stess. Bliema daqqiet ta' frosta ma ssawwaċ bi kliemi lil ruħi biex tiġi warajja jien u nisforza biex nimxi warajk. Imma żammet, ma riditx u ma ġiebet ebda skuża. Il-femit tagħha kienu kollha ntrebħu u ġew fix-xejn. U baqgħet imferfxa u mbikma u qisha ħasset il-mewt fuqha għax beżet li tkun imġiela tinqala mill-ħamla tad-drawwa li kienet qiegħda tarraqa għall-mewt. Imbagħad, waqt li ġewwa dari kienet qiegħda ssir taqbida kbira li jiena stess anqalt bis-saħħa kontra ruħi fil-kamra tagħna ta' ġewwa, jiġifieri f'qalbi. Jien ħassejt wiċċi jinbidel, moħħi xel, u ġrejt fuq Alipju u għetlu
X'se jsir minna? Xi jfisser dan li għadek kemm smajt? Iqumu l-boloħ u jaħtfu s-sema u aħna bil-erf tagħna bla sens ara fejn qegħdin nitqalbu fid-demm u l-laħam. Forsi nistħu nimxu warajhom għax huma bdew qabilna? Ma jmissniex nistħu li maħniex għall-inqas mexjin warajhom? Qedtlu xi ħaġek ma niftakarx sewwa l-kliem. U fid-dadija tiegħi twarrabt minnu li kollu mistaġeb baqa' jħares lejja fiskiet. Ta' bil-ħaq, kliemi ma kienx tas-soltu. Ġbini, ħaddejja, għajnejja, il-lewn ta' wiċċi u l-kisra ta' leħni, dan kollu fisser x'kont qiegħed inħoss wisq aħjar milli stajt infissru bil-kliem. Mad-dar fej konna kien hemm ġnejna li konna mmorru fiha bħala biċċa mid-dar. U li sit id-dar li laqana għandu ma kienx jinqeda biha. Qalbi mtaqtqa ħaditni f'dik il-ġnejna. Hemmhekk ħadd ma seta' jwaqqafni mill-ġlieda qalila li qanqalt kontra tiegħi nnifsi u li int waħdek mhux jien kont taf kif se tispiċċa. Naf biss li kont qed nitlef moħħi biex nerġa' nsir bil-għaqal. Kont qed immut biex nerġa' nieħu l-ħajja. Kont naf bil-ħażen tiegħi, iżda ma għarafx il-ġid li wara ftit kont se nikseb. Mort mela fil-ġinien u Alipju ġie warajja, pass wara l-ieħor. Imma ħassejtni waħdi minkejja li hu kien qrib tiegħi. Kif seta' jitlaqni waħdi f'dak l-istat? Tbedna kemm stajna mid-dar u nxtħetna bil-qiegħda. Ħassejt ruħi mqanqla minn mewġa ta' għadab li ma bħalu talli ma rsaqx lejn il-fema u l-patt tiegħek, Alla tiegħi. Għadmi kollu kien jgħajjat u jgħid li mess nirsaqt lejhom. U kien jollihom sa smewiet bit-tifħir. Dawn mhumiex ħwejjeġ li kelli nersaq lejhom b'vapuri jew karrijiet jew bil-mixi, anqas bil-ftit passi li għamilt sa fejn għadna bil-qiegħda. Li nersaq lejhom u nasal ħdejhom ma kienx ifisser ħaġa oħra ħlief li rrid nersaq, imma rrid brieda qawwija u sħiħa mhux brieda nofsa miġruħa titbandal u tixxejjer lawn u lin fil-ġlieda ta' biċċa minna li tqum kontra l-biċċa l-oħra li taqa'. Fit-tlaqliq u dbaqbiq tiegħi għamilt mossi li xi drabi l-bnedmin iridu jagħmluhom u ma jseħħilhomx għax ikunu magħtuba jew għax il-membri ta' ġisimhom ikunu marbuta bla saħħa jew b'xi mod imfixklin. Batt inġebbet xari u nagħti fuq wiċċi. Daħħalt is-swaba ta' jdejja ġo xulxin u żammejt irkobti bihom. Dan kollu għamiltu għax ridt. Iżda minkejja li ridt nagħmlu kieku l-membri ta' ġismi ma tqanqlux biex joqogħdu għar-rieda tiegħi. Ma kontx inkun nista' nagħmlu. Jiġifieri, meta ngħid li ridt nagħmel dawk il-mossi kollha, ma jfissirx l-istess bħal meta ngħid li stajt nagħmilhom. U fost il-mossi li għamilt, ma kienx hemm waħda li b'qawwa li ma bħala setet tgħinni biex minnu fih inkun nista' nagħmel dak li ridt, la darba minnu fih malli rittu tassew. Fil-każ tiegħi tista' u trid huma l-istess ħaġa. U l-istess rieda hija ġa Emil u madankollu ebda Emil ma sar. Il-ġisem malaj qatt għalli ċken rieda ta' ruħi u ċaqlaq il-membri tiegħu kif ridet hi. Imma r-ruħ ma bdietx hekk malajr lilha nfisha biex tagħmel li fir-rieda biss isseħħ ir-rieda kbira tagħha. Min fejn hu ġej dan il-għaġeb?
Għaliex? Għal-ħniena tiegħek għatin id-dawl u jekk jistgħu iweġbuni nistaqsi lill-bnedmin fid-dbatijiet moħbija tagħhom. Nistaqsi li ta' dam mifnijin fil-qiegħ ta' qalbhom. Min fejn hu ġej dan il-ħaġeb? Għaliex? Ir-ruħ tordna lill-ġisem u dan jobdi minnu fih. Ir-ruħ tikmanda lilha nfisha u ssib x'jaqfilha. Ir-ruħ tagħti ordni biex li titħarrek u titħarrek hekk malajr li bilkemm tista' ssir għażla bejn kmand u obbedjenza għat li r-ruħ hija spirtu u lit biċċa mill-ġisem. Ir-ruħ tordna biex mhux ruħ oħra imma hi stess tqanqal ir-rieda u madankollu ma tagħmel xejn. Min fejn hu ġej dan l-għaġeb? Għaliex? Ir-ruħ tikmanda lilha nfisha biex tqanqal ir-rieda u ma tagħtix dan l-ordni jekk ma trid tagħmel xejn. Iżda ma tobdix l-ordni tagħha stess. Mela r-rieda tagħha ma tkunx sħiħa u għalhekk anqas l-ordni tagħha ma jkun sħiħ. Hija tordna dak biss li trid tagħmel. U jekk l-ordni tagħha ma jseħħx kollu kemm hu, dan għax istess ma tkunx trid, għax hi tikkmanda mhux lil xi ruħ oħra, imma lilha nfisha biex tagħmel li l-ordni tagħha jseħħ. Iżda billi ma tkunx sħiħa fil-kmand, l-ordni tagħha ma jseħħx. Kieku kienet sħiħa, ma kienet tikkmanda xejn, għax l-ordni tagħha jkun ġa seħħ. Mela meta r-ruħ tkun trid biċċa biss u l-biċċa l-oħra ma tridix, dan mhuwiex għaġeb. Iżda marda tar-ruħ li meta l-verità tgħinha biex tqum, it-toqol tad-drawwa ma jħallihiex tieqaf dritta. U għalhekk għandna żewġ ridiet li ebda waħda minnhom ma jisħiħa u kull waħda għandha dak li hu nieqes fl-oħra. O Alla, ħaj jinqerdu minn quddiemek il-giddieba u l-qarrieqa kif jinqerdu tassew. Billi jaraw żewġ ridiet jaħdmu fina, huma jgħidu li fina jinsabu wkoll żewġ terwieħ ta' żewġ naturi, waħda tajba u l-oħra ħażina. Imma l-ħżiena tassew huma n-nies bħalhom għax ħsibijiethom ħżiena. Jekk jaraw il-verità u jilqawha, huma wkoll isiru tajbin. Ħalli mbagħad l-apostlu tiegħek ikun jista' jgħidilhom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Iridu jkunu dawl, iżda fihom infushom u mhux fil-mulej, għax jgħidu li r-ruħ minn natura tagħha hija divina u bekk juru li huma għar mid-dlam. Bit-tkabbir misħut tagħhom huma tbedu aktar minnek li inti d-dawl veru, li jdawwal lil kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Iftħu għajnejkom xi tgħidu u istħu, imbagħad ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Jiena kontili ħafna ngħid li rrid nibqa' naqdi l-Alla Sidi. Iżda meta ġejt biex niddeċiedi, kont jien li ridt u jien li ma ridx, jien u jien. Ridt iżda mhux brieda sħiħa u ma ridx, imma mhux bċaħda sħiħa. U għalhekk sibt ruħi f'taqbida miegħi innifsi. Iżda għad li bla marit kont maqsum fija nnifsi. Dan ma jfissirx li kelli ruħ oħra barra dik li għandi. Kien biss kastik ta' ruħi. Jiġifieri, mhux jien kont li qsamt li l-nifsi, imma d-dnub li kien jammar ġewwa fija bħala ħlas tal-ħtija li waqajt fija għax ridt, għax kont bin Adam. Li kieku fil-bniedem
kienu jeżistu tant naturi kontra xulxin. Daqskemm għandu ridiet kontrarji għal xulxin. Ma kienx ikun hemm tnejn biss, iżda ħafna. Jekk wieħed ikun qiegħed jaħsibha jmurx f'laqgħa tal-Manikej jew fit-teatru, dawn jaqbdu jgħidu ara ż-żewġ naturi. It-tajba tridu jiġi għall-laqgħa tagħna u l-ħażina timbuttaha t-teatru. Mnejn hu ġej dan it-tlaqliq ta' ridiet kontra xulxin? Jiena ngħid li ż-żewġ ridiet huma ħżiena. Sew dik li tridu jmur għall-laqgħa tagħhom u sew dik li timbuttah lejn it-teatru. Iżda huma jgħidu li r-rieda t-tajba hija dik biss li tibatu għall-laqgħa tagħhom. Dan kif? Jekk wieħed minna jkun bejn ħaltejn fit-taqbida taż-żewġ ridiet bejniethom u joqgħod jaħsibha jmurx jew fit-teatru jew fil-Knisja tagħna, ma jkunux huma wkoll fid-dubju x'jaqbdu jwieġbu? Għax jew jgħidu dak li ma jridux jistqarru, jiġifieri li aħna mmorru fil-Knisja tagħna bir-rieda tajba kif jagħmlu dawk li nbdewlhom is-sagramenti u jieħdu sehem fihom, jew jgħidu li fi bniedem wieħed hemm żewġ naturi ħżiena u żewġ erwieħ ħżiena u bekk igidbu lilhom infushom f'dak li huma mdorrijin jgħidu. Għax inkella ikollhom jistqarru l-verità u jgħidu lil bniedem biex jiddeċiedi ma għandux ħlief ruħ waħda li tkun titħabat fil-mewġ ta' ridiet diversi. Għalhekk, meta jaraw żewġ ridiet kontra xulxin fi bniedem wieħed, ma għandhomx jibqgħu jgħidu li fih jinsabu żewġ terwieħ kuntrarji għal xulxin jitqabdu bejniethom, waħda tajba u l-oħra ħażina. It-tnejn imnisla minn żewġ sustanzi kontra xulxin u minn żewġ prinċipji kuntrarji għal xulxin. Int, Alla tas-sewwa, tgiddibhom u ċċanfarhom u ssikkithom. Jiġri li bniedem b'żewġ ridiet, it-tnej ħżiena, joqgħod jaħsibha joqtolx bniedem ieħor bil-velenu jew bis-sejf. Jew liema waħda minn żewġ telieqi ta' ħaddieħor jisraq meta ma jistax iżommhom it-tnejn. Jekk jixtrix xi ħaġa biex jaqta' xewqtu, jew ma jonfoq xejn għax ikun xħieħ. Jekk imurx fiċ-ċirku jew fit-teatru li jkunu miftuħa fl-istess jum. Jew biex inżid it-tielet każ, jekk jidħolx fid-dar ta' ħaddieħor biex jisirqu jekk tiġih l-okkażjoni. U nżid ukoll ir-raba' każ ma min jagħmel adulterju jekk iktar minn persuna waħda jagħtuh il-wiċċ fl-istess ħin. Dawn iċ-ċirkostanzi jaħbtulu kollha f'ħin wieħed u hu jkun iridhom kollha xorta waħda, iżda ma jistax jagħmilhom kollha f'daqqa. U jħoss ruħu mqatta' biċċiet minn 4 ridiet jew iżjed jissiltu bejniethom fil-għażla ta' ħafna ħwejjeġ mixtieqa. Madankollu, dawk in-nies f'każijiet bħal dawn, is-soltu ma jgħidux li jkun hemm tant sustanzi diversi daqskemm ikun hemm ridiet. U dan jgħod ukoll għar-ridiet it-tajba. Jien nistaqsihom jekk hix ħaġa tajba li wieħed jieħu gost jaqra l-ittri tal-Apostlu, jekk hix ħaġa tajba jaqra salm sabiħ, jekk hix ħaġa tajba jitħaddet fuq l-Evanġelju. Huma jweġbuni li dawn il-ħwejjeġ huma tajbin, kull waħda minnhom. Allura, mela jekk dawn it-tliet ħwejjeġ jogħġbuna kollha f'ħin wieħed, ma jkunx hemm fina ridiet diversi jaqsmulna qalbna aħna u naraw liema waħda minnhom nażlu? Kull waħda mit-tliet ridiet tkun tajba, imma jissiltu bejniethom sa ma ssir il-għażla
biex imbagħad fuq din il-għażla tinxteħet rieda waħda sħiħa li qabel kienet maqsuma. L-istess jiġri meta l-eternità tħajjarna għal dak li hu tas-sema u x-xewqa tal-ħwejjeġ li jgħaddu tiġbidna għal dak li hu tal-art. L-istess ruħ waħda tkun trid jew ħaġa jew oħra, imma r-rieda ma tkunx sħiħa. U għalhekk ir-ruħ tingħasar u tbati ħafna, għax il-verità turija li għandha tagħżel dak li hu tas-sema, waqt li d-drawwa ma tħallihiex titwarrab minn dak li hu tal-art. Fost dawn il-ħsibijiet li ħaqruni u marduni, bdejt nakkuża lili nnifsi bl-aħrax wisq iżjed mis-soltu u bqajt indur u nitqalleb fil-katina tiegħi, nistennija li tinqasam għal kollox. Tassew li l-irbit tagħha ma kienx għadu sħiħ daqs qabel, imma xorta waħda kont għadni marbut. Int, mulej, kont titrot warajja fil-moħbi ta' qalbi, qiebes miegħi fil-ħniena tiegħek. Issawwatni bil-frosta doppja tal-biża' u l-mistħija biex ma nerġax nintelaq u biex il-katina tiegħi ma terġax tafasni u ssir issikkata iżjed minn qabel minflok ma s-saħħa li kien fadlilha tiġi fix-xejn wara li saret dgħajfa u merħija. Kont ngħid f'qalbi, dan dal-waqt iseħħ, dal-waqt iseħħ. Bil-kliem bdejt riesaq biex niddeċiedi u kont għodni wasalt, iżda m'għamilt xejn. Għad li ma rġajtx waqajt fil-li kont qabel. Waqaft fil-qrib biex nieħu n-nifs u mbagħad rġajt ippruvajt ftit ieħor u kont nasal. Robt iżjed u kont qisni wasalt u lħaqt l-iskop tiegħi. Iżda ma rsaqx għal kollox, ma wasalx u ma lħaqt xejn. Ridt kieku mmut għal mewt u ngħix għal ħajja, iżda bqajt bejn in-nar u l-ilma għax il-ħażen li rabba l-eruq fija kien aqwa mill-ġid li kont għadni ma doqx. Aktar ma kien riesaq il-waqt tal-bidla tiegħi, aktar bżajt li jasal. Ma tefanix lura u anqas ma dawwar li ħsiebi, imma ħallini mdendel. Il-ħwejjeġ li waqfuni kienu l-bluwa tal-bluwat u l-fruwa tal-fruwat. Ħbieb antiki tiegħi li kienu jġebdu li djul il-libsa ta' ġismi u jfessfsuli se tħallina. Min issa l-qudiem maħniex se nibqgħu miegħek għal dejjem. Min issa l-qudiem qatt iżjed ma tkun tista' tagħmel dan jew dak. Alla tiegħi, x'ma ridux idaħħluli f'rasi bit-tfesfis tagħhom ta' dan jew dak. Ħenna r-ruħ tal-qaddej tiegħek u eħlisa minnu. B'kemm ħmieġ u għajb ridu jwebbluni. Jien bqajt nismagħhom, iżda leħenhom issa kien tilef wisq iżjed minn nofs il-qawwa tiegħu. Minflok ma ġrew għal fuqi biex ngħidlek b'wiċċhom minn quddiem. Bdew qishom igemgmuli minn wara dari u jġebduni bis-serqa biex induru nħares lejhom jiena u nitbiegħed minnhom. U hekk ma ħallewniex nibqa' miexi ħafif, għax kont għadni minix sħiħ fil-fema li ninqata' u neħles minnhom u nagħti qabża għalfejn kont qiegħed issejjaħli. Ħassejt id-drawwa qalila tgħidli taħseb li tista' tgħaddi mingħajrhom. Imma leħen id-drawwa kien issa sar dajjef ħafna. Ħarist lejn dik in-naħa fejn bżajt nasal u rajt il-kontinenza fil-ġmiel safi tagħha, ħienja bisliem
bla nuqqas. Hija bdiet tħajjarni bil-ħlewa biex naqsam għal dik in-naħa u ma nibqax nibża. Meddet lejja diraj għal-ħanina biex tilqani u tħaddanni. Id-deja kienu mimlijin b'kotra ta' eżempji tajba. Eżempji ta' ħafna subien u bniet, ta' ħafna żgħażagħ u bnedmin ta' kull omur, ta' nisa romol irżina u xebbiet xjuħ. Bihom il-kontinenza ma kienet qatt ħawlija, iżda għammiela ta' ħafna awliet, il-ferħ li nislet mill-arus tagħha, minnek mulej. Hija biex qed xoftejja u tbissmitli biex tħajjarni, isa biex tgħidli ma tistax inti wkoll tagħmel kif għamlu dawn. Taħseb int li għamluh bis-saħħa tagħhom infushom u mhux bis-saħħa tal-mulej Alla tagħhom. Kien il-mulej Alla tagħhom li sawwabni fuq. Għaliex trid tistrieħ fuqek innifsek bla ma tista'? Intelaq fih u la tibżax għax hu mhuwiex se jwarrab minnek u jħallik taqa'. Intelaq fih bla biża ta' xejn u jilqek u jfejqek. Jien ħammart wiċċi bil-mistħija għax żammejt widnejja miftuħa tfesfis ta' dawk il-bluwat. Kont għadni mdendel u ma stajx niddeċiedi. Stajjilt il-kontinenza terġa' twissini. Sott widnejk għas-sejħat moqżiża li ġismek jagħmillek fuq l-art u rażnu għal-mewt. Il-għaxqiet li semmilek mhumiex skont il-liġi tal-mulej Alla tiegħek. Din kienet it-tislita li jien stess anqalt f'qalbi kontra tiegħi innifsi. Alipju li kien għadu ma' ġenbi baqa' jistenna fis-skiet biex jara x'kien se joħroġ minn dak it-tqanqil tiegħi li ma kienx tas-soltu. Wara li rfajt ħsibijiet il fuq u nżilt fil-qiegħ misterjuż ta' ruħi, minn fejn ħriġt il-miżerja kollha tiegħi u qedta quddiem il-għajnejn ta' qalbi. Tempesta li ma bħala qamet ġewwa fija u ġibit li magħha xita kbira ta' dmuħ. Biex insikket għal kollox il-ħsejjes tagħha, qomt minn ħdejn Alipju għax ħassejt li jkun aħjar għalija jekk immur nibki waħdi. U dbejt minnu kemm ma nħallihx jifxilni. Dan kien l-istat li sibt ruħi fih. U Alipju fehm, għax jidirli li jettlu xi ħaġa u l-kisra tal-eħni wrietu li kont se ninfaqqa bil-biki. Għalhekk qomt, u hu baqa' bil-qiegħda fejn konna, mibluħ bil-għaġeb. Inxtħett ma nafx kif taħt siġra tat-tin u ħallejt id-dmuħ jixteret qisu xmara minn għajnejja bħala sagrifiċċju li jogħġbok. Domt ħafna ngħidlek, mhux b'dan l-istess kliem, iżda f'dan is-sens. Mulej, int kemm se ddum ma tismani? Mulej, għal dejjem se tibqa' nkurlat? Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi. Għax ħassejt ħtijieti għadhom iżommuni u fil-miżerja tiegħi qatt nokrob u ngħid kemm se ddum u tġebbed u tgħid għada għax mhux illum. Għax ma ttemx il-għajb tiegħek issa stess. Danu li jettlek waqt li fil-qrusa u s-soba ta' qalbi bqajt il-ħin kollu nibki. U f'daqqa waħda mid-dar fil-qrib wasal li leħen ma nafx kienx ta' tifel jew tifla ikanta u jtenni sikwiet. Ħu fidejk u waqra. Ħu fidejk u waqra. Minnu fih wiċċi ħabixra oħra u bdejt inqalleb ħafna moħħi biex niftakar
jekk hemm xi logħob li fih it-tfal is-soltu jkantaw xi ħaġa bħal dik li smajt. Iżda ma stajtx niftakar li xi darba smajta x'imkien. Waqqaft ix-xmara tad-dmugħ u qomt bil-wieqfa. It-tifsira li tajt lil dak il-kant kienet li Alla riedni niftaħ il-ktieb u naqra l-ewwel kapitlu li nsib. Kont smajt li darba Anton fetaħ il-ktieb tal-Evanġelju u qara dan il-kliem li stħajlu twissija għalih. Mur, biħ il-ġid li għandek, għatih lil-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Dan il-kliem ħadu għalih u minnu fih daħar lejk. Erġajt mort malajr fejn Alipju kien baqa' bil-qiegħda. Meta tlaqt minn ħdejh, hemmhekk ħallejt warajja l-ktieb tal-ittri tal-Apostlu. Battu f'idejja, ftaħtu u qrajt fis-skiet l-ewwel kapitlu li waqa' taħt għajnejja. Mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u l-għejra, imma ilbsu lil Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Ma rridx naqra iżjed, għax ma kellix għalfejn. Kif temmejt il-qari ta' dan il-kliem, minnu fih ħassejt qisu dawl ta' fiduċja sħiħa jimli li qalbi u d-dlamijiet kollha tad-dubju ħarbu. Imbagħad għalaqt il-ktieb. B'seba' il-werrej jew sinjali ieħor fih u bedu kbir fuq wiċċi qed lil Alipju xi ġrali. U bl-istess mod għalli x'kien ħass ġewwa fih li jien kont għadni ma nafx. Talabni nurih xi qrajt u rejtulu u qara iżjed milli kont qrajt jien. Ma kontx naf x'is-sokta jgħid l-Apostlu għax dan żied u qal lil min hu dgħajjef fil-fidi ilqawh. Alipju ħa dan il-kliem għalih innifsu kif qalli. Dik it-twissija wettqitu u bla ebda tlaqliq ingħaqad miegħi fil-fema u l-ħsieb tajjeb li kienu jaqblu ħafna mal-karattru tiegħu u li fihom kien ilu żmien twil aħjar wisq minni. Dħalna ġewwa ħdejn ommi u ferħet meta għedniela kollox. Fissirniela xi ġiranna u bdiet taqbeż bil-ferħ u lena u birket lilek li għandek il-qawwa li tagħmel kollox wisq iżjed milli aħna nistgħu nitolbu jew naħsbu. Għax rat li inti kont tajta wisq iżjed milli kienet dejjem titolbok bid-dmugħ u t-tnejjit imsejken tagħha. Għax int tant reġġajtni lejk li ma bqajtx infittex żwieġ jew nittama f'xi ħaġa tal-art. Jien issa kont wieqaf fuq it-travu tal-fidi fejn inti wrejtilha lili sa minn ħafna snin qabel. Inti bdiltilha l-għali tagħha f'ferħ wisq iżjed milli xtaqet. Ferħ aktar għażiż u safi minn dak l-istenniet li se ssib fl-uliet imnissla minni.